Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Qarraqtni mulej u jien tqarraqt. Kont aqwa minni u għelibtni. Jien sirt id-daħka ta' kuljum, kulħadd jiddieħak bija. Kull meta niġi nitkellem jien ngħajjat u nxandar moħqrija u ħsara. Il-kelma tal-mulej saret għalja tgħajjir u tmaqdir kuljum. U jiena qed ma nsemmihx aktar, ma nitkellimx aktar f'ismu. Iżda f'qalbi hemm bħal nar jaqbad, magħluq f'għadmi. Ejjejt inżommu magħluq ġo fija, ma niflaħx aktar għalih. Għalik imxenna jiena mulej Alla tiegħi. Alla tiegħi int, lilek ħerqan infittex. Ruħi bilaċċa għalik imxenna jiena, bħal art nixfa, maħruqa bla ilma. Għalik imxenna jiena mulej Alla tiegħi. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax it-tjiba tiegħek aħjar mill-ħajja, xuftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Għalik imxenna jiena mulej Alla tiegħi. Għalhekk inbirkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek, bħal bikel mill-aħjar li jsemmen nimtela u jannilek fommi b'xuftejn ferrieħa. Għalik imxenna jiena mulej Alla tiegħi, għax int kont għajnuna għalija, għaddel ta' ġwenħajk nanni bil-ferħ, miegħek tingħaqad ruħi, int tweżinni bil-leminja tiegħek. Għalik imxenna jiena mulej Alla tiegħi. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Nitlobkom ħuti għal-ħina ta' Alla, offru ġisimkom b'sagrifiċċju ħaj, qaddis, joġob lill-Alla, jiġifieri l-qima spiritwali tagħkom. Timxux max-xejra ta' din id-dinja, iżda nbidlu skont it-tiġdid ta' fehmietkom biex issejħilkom tarfu x'inhi r-rieda ta' Alla, x'inhu t-tajjeb li jogħġbu, x'inhu perfett. Allelujja, Allelujja. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu jagħtikom spiritu ta' erf biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom. Allelujja, Allelujja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu beda juri lid-dixxipli tiegħu li kien meħtieġ għalih li jmur Ġerusalemm. Isofri ħafna mix-xjuħ u l-qassin il-kbar u l-kittieba, joqtluh u fit-tielet jum iqum. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu jgħidlu: Alla ħares mulej, ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik. Iżda Ġesu dar u qal lil Pietru: Itlaq minn quddiem ja xitan, int fi xkil għalija, għax m'intix tqis il-ħwejjeġ ta' Alla, ma qiegħed taħsibha ta' bniedem li int. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu: Jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu, jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi, isiba. Għax xi jkun jiswielu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha u mbagħad jitlef ħajtu. Jew xi prezz se jagħti l-bniedem biex isalva ħajtu. Għax bin il-bniedem għandu jiġi fil-glorja ta' missieru fl-imkien mal-anġli tiegħu u mbagħad irott lil kull wieħed skont ma wieħed ikun għamel. Dan hu 22 ħatta matul is-sena. Il-ġimgħa l-oħra, Pietru ddikjara li Ġesu hu l-Messija, l-iben ta' Alla l-ħaj. Ġesu mbagħad wieġeb li kien se jibni l-Knisja fuq il-blata li Pietru. U din il-Knisja kellha tidħol fi gwerra mas-setat tal-infern biex nibnu l-Knisja hemm prezz. Ġesu kellu jmut għax in-nies ma rriditx taf bil-imħabba ta' Alla, aħna nagħmlu dan għax li tgħid iva għall-imħabba ta' Alla ifisser tgħid le għal dak li trid int. Lil Pietru dejqitu ferm l-idea li Ġesu kellu jmut u qallu: Alla ħares mulej, ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik. Din mhix l-aħjar ħaġa li għandek tgħid. L-ewwel nett li tipprova tgħid lil Ġesu x'għandu jagħmel mhix idea tajba. It-tieni, għalkemm Pietru fehem li Ġesu hu l-Messija, ma rridx jaċċetta xi jfisser tas-sew dan,
ma jfissirx li Ġesu u sempliċement bniedem twajjeb li kultant u tant iffejjaq nismorda, ifisser li Ġesu se jmut għax l-imħabba ta' Alla għamlet battalja lil ħażen tad-dinja. Mela avolja Ġesu qal li Pietru kien se jkun il-pedament tal-Knisja, issa Ġesu jgħidlu itlaq minn qudiemi ja Xitan. Ġesu jissejjaħ lil Pietru Xitan għax id-demonju u giddieb u Pietru biżbal kien spiċċa vittma tal-ikbar gidba. Hija l-gidba li tkun nistrani imma tinjora s-salib. Is-salib ta' Ġesu jurina li l-imħabba vera mhix ħafifa u titlob is-sagrifiċċju. Ġesu jgħid itlaq minn qudiemi għax ma ngħidulux aħna lil Ġesu x'għandu jagħmel imma nimxu warajh. Anki huwa sejjer għal mewt tiegħu Pietru mhux iqis il-ħwejjeġ ta' Alla imma qiegħed jaħsibha ta' bniedem li hu. Il-bnedmin jibżgħu u jipprovaw jaħarbu dak li jweġġa, imma Alla huwa mħabba u l-imħabba vera ma tipprovax tevita d-batija imma tgħaddi mid-batija. Ġesu imbagħad jitlobna nagħmlu għażla. Nistgħu nagħżlu d-dinja u nwarbu l-ħajja divina, imma x'jiswielu l-bniedem li jikseb id-dinja kollha u jitlef ruħu. Jew nistgħu nagħżlu li nixħdu lilna nfusna, nerfgħu is-slaleb tagħna u nimxu warajh. Nistgħu nagħżlu li nħallu lil Alla jagħmilna persuni kif jixtieqna nkunu. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!